Għal dawn l-aħħar 10 ġimgħat 7,000 tinfel u tifla attendew għall-iskola sajf ta' din is-sena, immexxija minn 1,700 membru f'diversi ċentri mxerda madwar Malta m'għawdex. Skola sajf fetħet il-bibin tagħha kważi 15-il ġurnata aktar kmieni milli tiftaħ is-soltu u waslet fit-tmiema l-ġimgħa. Skola sajf differenti minn ta' s-soltu hekk kif daħlu fis-seħ miżuri pat-teħid tat-temperatura. Maskra u l-użu ta' sanitizer. Il-miżuri li ttieħdu waslu sabiex ma kien hemm ebda każ ta' student jew edukatur li infetta ruħu bil-COVID-19 mill-iskejjel. One News żar skola sajf ta' San Bastian ħal-Qormi. Ġenituri li tkellmu magħna qalulna li kienu sodisfatti jaraw li l-uliedhom jieħdu pjaċir jattendu skola sajf f'ambjent sigur. Qalulna li moħħhom mistrieħ li la tibda l-iskola fl-aħħar ta' Settembru u lidhom se jmorru jitgħallmu f'post sigur. Il-miżuri kienu tajbin ħafna. Il-koordinator tal-iskola u l-play workers imxew tajjeb ħafna magħhom, social distancing, maskra. Imma moħħha mistrieħ ta' jaħdu ħsiebhom. I saw that the coordinator she was very strict and kept all the kids with the mask. So I'm quite happy about this school. Jekk jimxu kif imxew fl-iskola sajf li persważa ħaj jimxu hekk anzi aħjar għax ikun hemm iktar tfal l-iskola. Gabriel, ta' moħni mistriħa, jekk alla jrid nerġgħu nibda fit-28 ta' Settembru. Tkellimna ma' Gabriel Tabone u Lea Barr, żewġ studenti li esprimew il-gost li ħadu jattendu skola sajf wara li kienu ilhom minn Marzu ma jiltaqgħu ma' sħabhom u jieħdu pjaċir flimkien. Skola sajf ha' pjaċir nattendi għaliex kont lura mal-ħbieb, però dejjem qatt attend biex nieħu ħsieb tiegħi innifsi u anke ta' kulħadd, għax kulħadd irid jieħu ħsieb ta' xulxin. Allura ħsieb li forsi minħabba l-COVID mhux se nkunu nistgħu nieħdu pjaċir, però xorta għamilna ħafna attivitajiet li ħadna pjaċir bihom. Waħda mill-koordinaturi ta' skola sajf l-iskola San Bastian, Kristabel Manġon, spjegat li saru diversi attivitajiet, kemm fl-ambjenz tal-iskola kif ukoll virtwali, fosthom sinema dej b'differenza. Fil-fatt li l-istudenti li attendew skola sajf sarulhom aktar minn 200 attività, 288 sessjoni ta' edukazzjoni fiżika kif ukoll li tellgħu madwar 250 attività b'mod virtwali bil-kontribut ta' 33 sħab ta' skola sajf. Ma setgħux imorru actually ġo sinema biex jaraw film imma setgħu jaraw hawnhekk fil-klassi tagħhom. Ovvjament mal-grupp ta' tfal li huma jkunu s-soltu magħhom ħalli ma jkunx hemm tfal minn klassijiet oħra li jiltaqgħu. U wkoll kellna sessions virtwali ma' partners tal-FES li saru fil-klassijiet ovvjament bil-mezz tal-teknoloġija. Il-kap eżekutiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Edukattivi Dermot Galia tenna li l-preparamenti li saru mill-Fondazzjoni kienu kruċjali sabiex joffru l-aħjar servizz b'mod sigur b'mod speċjali permezz ta' sessjonijiet virtwali. Kenna ħafna kummenti pożittivi ta' kemm ħadu ħsieb it-tfal. Naħseb minn dak il-lat kienet skola sajf iktar pożittiva mill-aħħar għall-inqas kemm ili kap eżekuttiv jien dan l-aħħar snin, tfal ħadu gost ħafna. Fis-qarrija l-Ministru għall-Edukazzjoni u Bonnici rringrazzja lil kulħadd tal-ħidma tiegħu. Qal li bl-impenn ta' kulħadd u grazzi għall-miżuri li ttieħdu matul skola sajf ma kien hemm l-ebda każ ta' student jew edukatur li infetta ruħu bil-COVID-19 mill-iskejjel. Dan juri l-mod rigorus li bih dawk involuti imxew mal-linji gwida, motija mill-awtoritajiet tas-saħħa. Pala prekawzjoni kontra tixrid tal-virus. Qal li meta f'okkażjonijiet individwali kien hemm edukatur jew student li infetta ruħu bil-COVID-19 minn barra l-iskejjel ittieħdu l-miżuri kollha minnu fih. Miżuri li ħadmu kienu ta' suċċess bil-kooperazzjoni sħiħa tal-esperti tal-awtoritajiet tas-saħħa pubblika.